Waqt konferenza tal-aħbarijiet immirata dwar il-qasam tas-saħħa f'pajjiżna, l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li jekk il-poplu jerġa' jagħti l-fiduċja lill-Partit Laburista, tliet ċentri tas-saħħa jinfetħu 24 siegħa kuljum għas-servizzi taċ-ċittadini. Dan hekk kif l-aħħar snin il-Gvern investa miljuni kbar ta' euro biex itejjeb is-servizzi fiċ-ċentri tas-saħħa u l-bereġ madwar il-pajjiż kollu. Fl-aħħar snin investejna miljuni ta' euro f'ċentri tas-saħħa f'Bereġ ukoll. Issa ċentri tas-saħħa ta' Ħalqormi, tal-Gżira, kif ukoll tar-Raba ta' Għawdex se jkunu miftuħin 24 siegħa kuljum. Lestejna iċ-ċentru reġjonali Ċensu Mowran ġewwa Raħal Ġdid, il-Pawla Hub, proġett li wera l-ambizzjoni tagħna f'dan is-settur, proġett li huwa state of the art illi joffri l-aqwa lill-pazjenti tagħna. Issa jmiss illi jibda il-proġett tal-Multimodality Clinic ġewwa l-Qawra. Din il-faċilità tal-Qawra se tnaqqas il-pressjoni minn fuq iċ-ċentru tas-saħħa tal-Musta u toffri servizzi ta' radjoloġija, fiżjoterapija u occupational therapy flimkien ma' servizzi oħrajn relatati mas-saħħa mentali u s-saħħa sesswali. Proposta oħra laburista se tkun li s-servizz tas-saħħa pubblika jibda jagħti continuous blood glucose monitors lill-pazjenti bid-diabete tip 2. Dan wara li diġà ntlaħqu l-pazjenti kollha li jibatu bid-diabete ta' tip 1, diabete ta' tqala u diabete wara t-tneħħija tal-frixa. Se jkun estis ukoll loti ta' insulin pumps lil iżjed pazjenti wara li s-sena l-oħra bdew jingħataw lil tfal u żgħażagħ sa 18-il sena. Il-Prim Ministru ħabbar li tlesta x-xogħol preparatorju kollu biex id-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei jitkabbar id-doppju tal-EU waqt li qed jiġi propost li tiġi estiża wkoll it-taqsima tal-kura intensiva u jiżdiedu 150 sodda oħra. Aktar minn hekk tenna li Gvern Laburista ġdid jagħmel relokazzjoni l barra mill-Isptar Mater Dei tas-servizzi tal-outpatients biex tinħoloq sala għall-om u t-tarbija fl-istess post. Ir-relokazzjoni tas-servizzi tal-outpatients il-barra mill-Isptar Mater Dei li se nitkellem fuqha aktar tard illum li tipprovdilna opportunità biex noħolqu Mother and Child Unit fl-istess post. Din it-taqsima se tiġbor fiha swali tal-operazzjonijiet iddedikati għal kura pedjatrika, NPICU akbar, delivery suite u klinika ta' qabel it-twelid. Dr. Abela wkoll qal kif is-saħħa mentali se tibqa' tingħata priorità u għalhekk se jissaħħaħ il-Crisis Resolution Home Treatment, servizz li assisti persuni b'saħħa mentali f'darhom stess, billi jkun aċċessibbli 24 siegħa kuljum b'aktar professjonisti. Brabta mal-anzjani, il-Prim Ministru sostna kif diġà ġie ppubblikat it-tender biex jinbena sptar ġdid tal-kura intermedjarja fir-residenza San Vincenz de Paul li se jkun jessa 300 sodda. Sa dan it-tant ħabbar li jinfetaħ Medical Investigation and Treatment Unit biex flimkien ma l-Isptar tal-Onkoloġija Serent Nimamo jibdew joffru ċertu tip ta' kimoterapija minn San Vincenz de Paul.